il-bambina salvaw li ħajti. Kliem Dario Vella, kunsillier mellieħi ta' 25 sena li 4 ġimgħat ilu kien wieħed minn 6 persuni li sfaw feruti f'inċident ta' traffiku fil-bypass tal-Mellieħa. Iltqajna miegħu l-Isptar Mater Dei ftit tal-minuti qabel daħal għal operazzjoni oħra. Jemmen li salva b'intervent ta' kuġinuh. Xin ħriġt mill-karozza u waqajt mal-art kien hemm in-nies u l-ewwel li ġabru kienet is-santa li kienet kważi fuq saqajja. Ġifieri kien xkiet xi ħaġa li miraklu li qasin stess ma stajt nemmen kif ġew l-affarijiet. Din hija santa ta' kuġin tiegħi Mark Gawġi li kien ħalla din id-dinja sena u 9 xhur ilu waqt inċident ta' bit-trak f'Barriera. U dakinhar tal-inċident kien miegħi wkoll li salva li u l-bambina salvaw li ħajti. Dakinhar ta' 13 ta' Wissu jumejn qabel Santa Marija għal Dario kien jum normali. L-inċident ġara wara li wassal kollega lura d-dar mix-xogħol. Naqqas qatt f'100 sena ma kont nobsor li se jiġu dak li jiġi ġifieri kont sejjer dar wara ġurnata xogħol u 50 sekondi ġara dak li ġara. Filli tkun bniedem dejjem attiv minn attivitajiet laqgħat u ħafna affarijiet u filli tkun hawn ma tista' tagħmel xejn. Fil-ġimgħat li ilu l-Isptar Mater Dei l-interventi li għadda minnhom kienu serji ħafna. Kien għaddi minn żewġ operazzjonijiet kbar ħabba li kelli l-pelvis, ġifieri għaddejt minn żewġ operazzjonijiet ta' 5 sigħat il-waħda. Però llum il-ġurnata ġifieri grazzi għat-tobba u l-infermiera u kull minn ħaħsiebi qegħdin nirkupraw bil-mod biex nerġa' nirritorna lura fil-ħajja ta' kuljum. Dario huwa wkoll involut fl-għaqda tan-nar Marija Bambina. Din is-sena minflok Dario mar il-festa marret għand Dario. Jumejn wara Dario għamel dan l-appell mis-sodda tiegħu f'Mater Dei. Qed ikun hemm iktar sewqan bil-galbu fit-toroq għaliex dan l-aħħar ikun hemm ħafna inċidenti. Qed ngħaddi messaġġ biex tapprezzaw il-ħajja ħafna iktar. Dario għamilha ċara li xtaqna nirringrazzjaw f'ismu lil min taħlew l-għajnuna, lill-pulizija u l-ħaddiema tal-emerġenza, lill-ħaddiema u professjonisti fid-diversi wards li mess magħhom f'Mater Dei, lill-laqdiet li żaruh u lil-familtu. Staqsejna x'inhi l-ikbar xewqa tiegħu bħalissa, wieġeb li nerġa' nimxi. Din nirkupraw bil-mod u allura issa looking forward li nerġa' ningħaqad mal-Mellieħin.